Bosta xhur issa, dinja l-aħħar preżenza tagħha fil-programm, illum kulħadd l-aħħar preżenza. U l għedna għal Rebecca ġabitinna ċaġa differenti. Ħafna differenti. Illum ġibtilkom dar tal-pupja kif suppost tkun. Tagħlaq il-faċċata bit-tarraġġ minn ġewwa. Jiġifieri dik il-biċċa li għandna hekk dik hija. Dik hija l-wiċċ tagħha ġifieri. L-wiċċ tagħha li jingħalaq. Imbagħad tingħalaq iva, mhux kien nagħmlu s-soltu kif jagħlaq il-faċċata tingħalaq. Din hija t-tieni dar tal-pupi tiegħi li kont bnejt. Veru? Iva. Kombinazzjoni hija d-dar tas-sajf ngħidilha Summer House. Għanda dera ta' Summer House ġifieri. Jiena dejjem ngħid li adapetada kemm nixtieq li niċkien u nibda nmur ngħix fiha. Tol order. Tol order. Però hija dar simpatika, mhix it-tip ta' dar tipika li ovvjament għandna Malta, però fil-pajjiżi tan-nord u taċ-ċentru tal-Ewropa dan huwa stil ta' dar tal-kampanja jew dar. Dar tas-sajf. Dar tas-sajf. Ġifieri isfel hemm kċina żgħira b'living room, ġifieri għandek fejn tuża minn kollox u fuq hemm kamra tas-sajf. Ara kemm tkun komda dik speċjalment toqgħod ftit dak il-foyer li għandha qudiem il-baħar xi ramla. Eżatt. Ħan immaġina. Xi pjaċiru. Xi platta ġin, Charles. Mela, mela, mela. Mela, din hija xi ħaġa lilek l-għamilta. Iva. Però l-affarijiet għamiltom kollha. Kollha għamiltom jiena. Ġifieri minn dejjem kellek dik in-nak li kull ħaġa li tinkludi fil-proġetti tiegħek ta' bil-moment. Meta għamilta l-ewwel darba kienet imżejna differenti ma' daqsis u ħames snin ilu. Tajta refurbishment. Tajta refurbishment qawwi. U għamilta naqra aktar moderna, fatti hawnhekk kif qed tara u l-bank tal-kċina. Kollox bdiltilha jew? Kollox bdiltilha. Ħallejt il-qafas biss. Ħallejt il-qafas u l-kulur. Tit tispjegana ftit l-aċċessorji. L-aċċessorji, pereżempju hawnhekk dejn hija l-bank tal-kċina li hija magħmula b'linjam maqtuha u kollox. Is-sink kif qed tara hija ta' hawnhekk qisu mimli b'ilma. U bil-platti maħmuġin. Kollox isu reali. Reali, ux. Hawnhekk preparazzjoni ta' platta ġin tajjeb, Charles. Illum m'għandniex kċina fil-programm. Li kollok la ġin tiegħek. Li huma magħmulin bit-tafan. U għamiltom int? Għamiltom jiena dawn. Ġifieri huma żgħar. Tista' tara tiegħek. Affarijiet żgħar, però id-dettalji xi ħaġa naraw, forsi naraw. Forsi jista' jarawhom. Inkredibbli. Inkredibbli id-dettal. Inti tfakkarni f'Ramoni, għax dak. Dak iħobb il-ħobb il-attenzjoni u attenzjoni għad-dettal. Għad-dettal. Li xanki, kif ngħid il-Ramon, meta nitfgħu il-kamera fuq il-dioramas tiegħu, issa kien tara xena ta' vera. L-istess inti meta l-kamera tagħna tiffoka. Tiffoka fil-kamra, infatti din issa tara kamra ta' vera. Ma tkun tidherisha vera kamra ta' veru, ġifieri meta nagħmel il-ċina jibdew jgħiduli l-unika ħaġa li tidher li mhix ta' veru hija x'kum hemm il-puppa, x'kieku kieku ma jkunx hemm il-puppa, taħseb għalija kċina ta' vera. Mela dak huwa l-bank tal-kċina u bagħad affarijiet oħra. L-aċċessorji oħra, pereżempju hawnhekk għandna kejk li huwa fruit flan u da f'idejk, Charles tibda x'minnhom. U sajluk. Inkredibbli, vera. Kollox isu ta' veru, ara. U pereżempju affarijiet li għandhom xi jaqsmu mas-sajf, għandek pereżempju dajsa hawnhekk li hija magħmula bit-tafal ukoll. Meta inti eventwalment tibda tarhom fid-dar, tibda tgħid eħe dawn huma affarijiet li għandhom xi jaqsmu mas-sajf. U il-dar kemm fihek mamar? Tnejn. Tnejn, għandek il-kamra, il-kċina, l-immaġina u l-living area. U għandek ġiex putruni u kollox. U mbagħad sleeping area. Sleeping area fuq. Rebecca jiena sanħalik taħdem ħatar ma dawn l-affarijiet issa f'din il-dar. U mbagħad inkumijak ovvjament aktar tard. Mela, fuq naħra tal studio għandna lill-kap ta' Net Television, Fabien Demicoli li ma marbek u jiena ħniġi ħdejku. Hawnhekk ġa ipplejsejt ħafna affarijiet. Rebecca. Mela, għidni nagħtaq xejn xagħmilt, trid? Mela Charles, nistgħu ngħidu li listejna il- Santat nistgħu ndaħlu l-kamera propju fil- dak iddawrulna kemm il-monitor, please. Nkun nistgħu naraw aħjar. Mela, hemmhekk għandna il-living room u il-kċina.
forsi jekk jistgħu jġibu naqra d-dettalji minn ġewwa. Sa nippruvaw nġibu mill-viċin. Mill-viċin hemm. Mela dik hija l-kċina. Dik hija l-kċina, hemm il-bank fuq wara. Għalhekk hemm il-platti maħmuġin fis-sin għax dik intefad bil-qiegħda. Bil-qiegħda mek relax sajf. U apparti minn hekk li toġobni f'dik ċina li m'hemmx issa ċil-mejda, m'hemmx mejda li tajt ħadd jikol fuq mejda. Għax jiklu barra. Għal-frisk. Jew imma li għamilt hemm naqra jisu bħal breakfast table, hemm naqra jisu bħal minn dawk il-benches biex stajt qatt il-putruni u hemm anke il-coffee table fin-nofs. Bħala kuluri huma naqra jisom tal-Mediterran, anke bħala sajfin. Anke il-tiles tal-art jisom minn dawn il-ngħidhom l-antika. Kienu jkunu dawn il-ċanks li huma bil-kulur. Niftakarhom jien tibża xina jiena pjuttost antik illum il-ġurnata ġifin niftakarhom. Mela mbagħad fil-kamra ta' fuq għandna? Issa fil-kamra ta' fuq, forsi jistgħu jifukaw naqra fil-kamra ta' fuq. Malaj malaj li xinjet. Ħanibdew narmaw naqra għada mhix lesta, għandna rridu narmawha, ħanibdew l-affarijiet hawn barra. Għalli forsi taraw din il-dar iż-żgħira li għamilt jiena bil-karton. Ħanilek ħanilek x'għandhom. Ħanilek taħdem biex tarma l-kamra. Biex narma l-kamra ta' fuq. Mbagħad nispjegalek wara tajjeb u. Neġa' niġi ħdejk. Għalissa ftit momenti ta' riklami u mbagħad ovvjament inkomplu bil-laqgħa għall-bib. U dan ifisser li d-dar hija lesta. Nistgħu narawha l-kamra ta' fuq imma kif. Mela, of course. Mela niftħu daqsxejn il-bib. Araw daqsxejn. U l-end result ta' dak li Rebecca kienet tagħmel matul il-programm tagħna illum qegħdin taraw. Din hija il-pjan t'isfel li rajni ħdiġa, il-kċina u dik il-persuna hemm relaxed għall-aħħar kif wara kollox immorru nhux f'djar bħal daw għalhekk aħna ovvjament. Nitilgħu fis-sular ta' fuq. U hemmhekk spjegana ftit kif arredajta. Mela, hemm sempliċement hemm sodda żgħira fejn hemm anke bedside table, ftit kotba fuq is-sodda għax inti jekk hija din hija dar tas-sajf hija xi ħaġa li inti tajt jiena dan huwa post fejn jiena nirrilassa. Eżatt. U ħafna li jirrilassaw meta jaqraw jiena wieħed minn. Jiena jiena wieħed minnhom li nieħu pjaċir ħafna naqra. U anki per eżempju li zitt fil-din il-dar, affarijiet żgħar li tajt forsi huma affarijiet ta' passatempi. Hemm Dolls House, hemm magna tal-ħjata, kodba, drappijiet. Jiena niftakarni meta kont għandni d-dar u ma kontx miż-żewġa, kont inqata' ħafna ħin nagħmel l-affarijiet li nħobb pjaċir. Jekk kienet sija ta' kont inħobb inħit, inħobb naqra. Allura għamilt ħafna affarijiet li kont nieħu pjaċir. Insomma, nistgħu nnotaw li mhux biss fid-daqs u d-dimensjoni ta' dawn iż-żewġ tikmama li inti għamilt, però aħna dawn huma holiday home. U allura qatt attenta b'ħasoltu għal kull dettall li jirrappreżenta propju post fejn dak li jkun imur biex jirrelaxja. U allura dak li qegħdin naraw fil-arredament tiegħek propju jirrappreżenta propju dan l-għan li għalih sar dik li kamra. Li għandha naqa' differenti minn djar oħra li mhuwiex stil antik. Tista' tgħid li hija naqra moderna. Moderna u klassika fl-istess ħin. Kemm ħelwa dik il-gallerija fuq. Il-gallerija ta' faċċata. Uġifiri, u għamilnila l-portiri, hemm il-portiri anki Parriċ li huma meħjutin. Imma Iva, waħda mill-li nħobb jiena għax waħda t-tieni waħda li nista' ngħid u naraw forsi naraw il-gallerija. Il-gallerija. Is-sajf beda, Rebecca, u naf li inti waħda mill-affarijiet l-aktar rilaks jew huma propju li taħdem fuq dawn l-affarijiet. I'm looking forward. Fuq x'għed taħdem bħalissa? Issa ħanibdew naqra proġett naqra kbir huwa stil naqra Regency, naqra. Nisemmejtilna l-aħħar darba. Nisemmejt l-aħħar darba. Ġa fassalta l-esta kemm nibda il-magni, nibda naħdem fuq jiena sa.
Tajjeb ferm. Ġifieri probablement dinja xi ħaġa li sotoħod lok is-sajf u anki l-oltre. Ħatani s-sajf u l-oltre. Uvera. Toħodni ngħidlek għandi li sbaħ 9 xhur għaddejja biha. Ġifieri jekk ikun għandna ċans li neġgħu niltaqgħu aħna f'xi programm bħal dan żgur li se jkollok x'turina. O dak dejjem, dak dejjem. Tajjeb ferm, Rebecca, jiena nirringrazzjak ferm tal-kontribut li tajt f'din essenzjela ta' life and style. Nittama li kif kont wettek issa kollik tarħin liberu insipjen biex niġi nara daqxejn il-kollezzjoni tiegħek. By the way, hekk hawn xi ħadd interessat li jiġi jara kollezzjoni tiegħek. Iva, jew isibni fuq Facebook jew inkella fuq il-web il-site tiegħi My Miniature World. My Miniature World. My Miniature World jew Facebook. Jibgħat li nagħmlu appuntament u meta jkomu jridu jew jistgħu jiġu jistgħu jaraw il-kollezzjoni hemm ma' 25 proġett. Ġifieri hemm tul. Jekk dak li rajna hawnhekk jirrappreżenta dak li jista' jara f'din il-wiri allura jew ħaġa interessanti. Jiena sa nkun eksa nagħmel jien dalwaqt inċempillek biex inkun nista' niġi nara. Grazzi mill-ġid Rebecca. Kumplament ta' sajf it-tajjeb ftit ummenti ta' riklami u mbagħad minn offri tuħor Marbek tlaqana mal-aħħar mistiedna fil-programm.